Il-kor Skola Cantorum Jubilate għandu rabta speċjali mal-miliet għax sa mit-twaqqif tiegħu dejjem tella kunċert għal dan iż-żmien tas-sena b'repertorju, rappreżentazzjonijiet u temi differenti. It-tema għal din is-sena iċċelebra għax sar biex jiċċelebra t-twelid ta' Ġesu u l-valuri assoċjati ma' din il-ġrajja bħal paċi u l-imħabba. Għad-direttur artistiku tal-kunċert, Stefan Attart, dan kien ukoll mument ta' ċelebrazzjoni għal kor innifsu. Fetaħ iċ-ċelebrazzjonijiet tal-25 sena mill-anniversarju tal-twaqqif tal-Iskola Cantorum Jubilate, istituzzjoni korali fil-Gżira Uċija li tul dawn il-25 sena pruvat tibdel il-perċessjoni u tat kontribut kbir fil-qasam mużikali u dak kulturali fil-Gżira Uċija. Is-Sur Attart qal li l-kor Skola Cantorum Jubilate għandu diġà nfassal programm ippakjat ta' avvenimenti mużikali mifrux tul din is-sena kollha bis-siem ta' artisti lokali u barranin. F'Tapinu il-kor immexxi minn Maruska Attart kien akkumpanjat mill-pjanista Anna Magrin u mill-organista Joseph Camilleri. Kien hemm momenti wkoll fejn intuża l-vjolin u anke l-grupp folk Taverna li interpreta għanijiet tradizzjonali tal-miliet. Skola Cantorum Jubilate huwa format minn 3 gruppi, l-adulti, iż-żgħażagħ u t-tfal. Kif tafu matul dawn il-25 sena wkoll ftaħna l-bibien tagħna għal koristi aktar żgħar fejn qed tingħata edukazzjoni professjonali minn għalliema professjonali biex kemm jista' jkun nedukaw u nkomplu inkabru it-talent Awċi f'dan il-qasam mużikali. Il-kunċert f'Tapinu kien iddedikat lil maestro Stephen Attart, kompożitur, poeta u l-ewwel pjanista ta' dan il-kor illi miet is-sena li għaddiet.